Il-Kap Nazzjonalista Alex Borg qal li ma kisirx l-istatut tal-partit li jmexxiju u qal dan f'intervista ħadd filgħodu fuq l-Istazzjon Nazzjonalista. Fl-ebda mument jiena ma ksirt l-istatut. Huwa qal dan wara li għażel li jżomm is-siġġu ta' Għawdex u ċeda is-siġġu fuq 12 distrett. Dan meta l-istatut tal-Partit Nazzjonalista f'artiklu numru 116 jgħid b'mod ċar li l-kandidat elett fil-Parlament minn żewġ distretti għandu iċedi is-siġġu fejn ġab l-inqas persentaġġ tal-voti. Fl-elezzjoni ġenerali li għaddiet, il-Kap Nazzjonalista Alex Borg ġab l-inqas persentaġġ ta' voti fi 13 distrett dak ta' Għawdex. Fl-istess intervista dwar dan is-suġġett Alex Borg qal li hu għandu kuxin fuq dak li qallu l-President tal-Kunsill Ġenerali Mark Anthony Sammut li sejjaħlu bħala gwardjan tal-istatut. Kelli serħan il-moħħ illi kellna interpretazzjoni wkoll tal-President tal-Kunsill Ġenerali li huwa wkoll il-gwardjan tal-istatut illi ta' interpretazzjoni li għandi diskrezzjoni bħala kap tal-Partit Nazzjonalista u kap tal-Oppożizzjoni illi nażel id-distrett li nixtieq inżomm u li ma nixtieq nirrilaxxa u abbażi dik l-interpretazzjoni kelli ovvjament kuxin illi jiena minix ħanikser l-istatut. Sanettant, l-ex Kap Nazzjonalista Adrian Delija kien rabat lil Kap Nazzjonalista Alex Borg biex jimxi mal-Istatut Nazzjonalista u jċeddi s-siġġu ta' Għawdex ġara darba ġab l-inqas persentaġġ tal-voti. Delija għamel dan permezz ta' kumment li ħalla fuq il-medja soċjali fej bdieħ billi qal li m'hemm l-ebda ambigwità. L-ex Kap Nazzjonalista kien tefa' botta lil Alex Borg u lit-tim tiegħu fejn qallhom biex ma jorqux inċertezza.